Tlesta il-proġett ta' restawr fuq Knisja Arċipreta li ta' San Filef ħażebbuġ, proġett li sar b'investiment ta' aktar minn 110,000 euro b'kofinanzjament minn fondi Ewropej. Il-proġett ġie inawgurat mill-Ministru għall-Fondi Ewropej Silvio Xkembri u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet. Permezz ta' din il-proġett sar ir-restawr tal-Kamp Nari, il-kopla u t-tambur tagħha u l-lanterna, kif ukoll saret sistema ġdida ta' dawl iktar effiċjenti fil-konsum tal-enerġija. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Silvio Xkembri sostna li permezz tal-Fondi Ewropej qed issir differenza fil-qalba tal-komunitajiet tagħna. Is-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Chris Bonnet qal li permezz ta' investiment ta' 4 miljun euro minn fondi Ewropej iddedikati mill-Gvern l-Arċidjoċesi ta' Malta qed twettaq proġetti ta' restawr fuq 33 knisja f'Malta billan li titwettaq konservazzjoni, protezzjoni u promozzjoni tal-wirt kulturali f'pajjiżna. Din il-knisja tagħmel parti mir-rotta ċentrali ta' Church Trails li maħsuba biex it-turisti u l-Maltin igawdu dan il-patrimonju kulturali.